Sergio huwa karattru illi naħseb li l-Ingliżi jgħidulu naqra wanker, bil-Malti mhux ħandu traduċija ma dak il-punt, għax imbagħad tarawha tradotta fil-play. Għax din l-ewwel darba li qed issir bil-Malti. U naħseb l-importanti li ssir bil-Malti għax dinha jekk teżisti modern classic, jiġifieri xogħol li sar klassiku sar mad-dinja kollha, imma huwa modern għax ħareġ relattivament fi żmienna ġifieri hija art ta' żmien għarjeża. U bil-Malti għalija tieħu xejn oħra, allura meta kont diġà rajta art u diġà rajta, ma bil-Malti ħadet dinja oħra u biex naħseb illi il-karattru huwa dal-karattru li ma jdaħqekx ma titħaq ħafna bih għax dan ħobb ħafna l-arti imma huwa tabib, huwa dermatologu mhux li jifhem wis imma well read fl-arti, imma mbagħad ovvjament iħares b'ċertu mod lejn nies li mhumiex, u allura wieħed meta jibda jiddiskuti ma' dak it-ta' nies u ma' sħabu hija kummedja fuq il-ħbiberija fl-aħħar mill-aħħar li hija aċċessibbli għal kulħadd. U naħseb illi kif ra Albert u qed isemmi il-proċess kien wieħed tad-daħq ħafna kif għadlek kif meta tara bil-Malti ċertu affarijiet tħosshom aktar viċin u hija kitba tajba immens għalhekk daret id-dinja kollha u traduzzjoni u d-direzzjoni ta' Bertu li kontinni ħafna ma naħdem miegħu jiena stess konvinċini biex nerġa' nirrextax forsi lejn l-aħħar tal-karriera tiegħi kont iktar qed nidriġi ma kien proċess vera pjaċevoli u tad-daħq bħalma nispera tkun il-play. Ġifieri qed nistennew bħerqa li nisimgħu id-daħqa wara il-linja.